L-Uffiċċju tal-Ombudsman, tal-Kummissarju għall-Standards u tal-Awditur Ġenerali huma l-uniċi istituzzjonijiet illi kif mitlub minnhom bil-liġi qed jippruvaw jassiguraw is-salta ta' dritt u l-governanza tajba. Madankollu fl-editorjal ta' Sunday Times of Malta dawn ġew deskritti bħala il-ħna fid-deżert. Dan kif is-sejbiet illi għamel l-NAO brabta mad-deal tal-Fortina għal darb'oħra kixfu kif l-istat f'Malta huwa maħtuf l-istess attitudni sintomatika ta' abbuż, manipolazzjoni u aġir ħażin illi bħalhom fl-aħħar snin rajna għal aktar minn darba. L-editur sostna li sakemm ma jkollniex kontabbilta sħiħa u reali se nibqgħu naraw skandlu wieħed wara l-ieħor. U saħaq li huwa ta' tħassib kif l-ex-chairman tal-Bord tal-Gvernaturi tal-Awtorità tal-Artijiet ħebba ir-rapport ta' valutazzjoni u qal li r-rapport kien għadu mhux lest meta fl-istess waqt għaddieħ lill-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Insista kif l-ex-Chief of Staff tal-OPM Keith Schembri kien jaf bil-valutazzjoni u għamel minn kollox biex jaħbiha u li dan kollu wassal biex 12.9 miljun euro intilfu mill-finanzi pubbliċi. Fl-editorial intqal kif dan issarraf fi skandlu ieħor bħal tal-Electrogassu ta' Vitals u Stewart uħud tal-qalba għax nubwietom fil-waqt li l-poplu baqa' b'xiber imnier. L-editur sostna li kif aħna mdorrin kulħadd spiċċa jipponta swaba lejn xulxin, ħadd ma jaf b'xejn u nata bidu għal teatrin illi jibqa' dej sakemm ifaqqa skandlu ieħor. Fl-editorial intqal kif il-Prim Ministru Robert Abela qal li dawk responsabbli jridu jpattu ta' emilhom madankollu meta s-sikkat għażel illi ma jsejjaħx għall-investigazzjoni interna, meta huwa obbligat li jsejjaħ inkjesta pubblika u investigazzjoni fid-dipartiment konċernat sabiex toħroġ il-verità kollha. Na fil-waqt li ntqal kif konvenjentament is-swaba kollha jippontaw lejn persuna li llum hija mejta u saħaq li jkun inġust u ta' min jistmer illi l-gvern jitfa' ħtija kollha fuq din il-persuna. L-editur sostna li eżempji ċari ta' kemm l-influenza ta' negozjanti kbar fuq il-gvern ikollhom konsegwenzi ħżiena diġà rajnihom fost oħrajn bl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia u l-mewt ta' żagħżugħ Jean Paul Sofia. Finalment huwa saħaq illi minkejja li saru inkjesti pubbliċi xorta waħda tfadal riformi xi jsiru sabiex il-gvern jeħles minn dawn il-ktajjen li rabathom bihom lill-istat. L-editur tem jgħid illi jaqbel mal-appell tal-kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch biex tissejjaħ inkjesta pubblika brabta mal-każ tal-Fortina. Madankollu insista illi l-importanti huwa li l-istituzzjonijiet li jiżguraw li s-salta ta' dritt tiġi mħarsa jagħmlu xogħolhom u aktar minn hekk jitħallew jagħmlu dan.